Xi wħud jipproduċu l-kotba bħala kittieba, oħrajn bħala illustraturi, u oħrajn terġa' jipproduċu l-kotba kemm bħala kittieba kif ukoll bħala illustraturi. Fosthom Trevor Zara, wieħed mill-ftit kittieba Maltin li jagħmlu l-illustrazzjonijiet tagħhom stess. Jiena minn kont żgħir dejjem kont iħobb impinġi, anzi naħseb l-ikbar passatemp tiegħi fit-tfuliti kienet pinġija. Ħammur ftit lura. Jiena kelli tziju tiegħi kien il-pittur Giuseppe Caruana li pinġa diversi knejjes f'Malta, l-iktar xogħol tiegħu li għandu ħaż-Żabbar, in-Naxxar u s-Siġġiewi, ana drajt dejjem ngħix ġol-arti. Immaġinani bħala tifel, immur għand tziju, kellu studju kbir immens, nara kull kwadru daqs faċċata ta' dar li dawn sieħlu ġol-knejjes. Bħala tifel naf kemm ippużajtlu jien ta' xi anġeli żgħar, arena drajt fl-ambjent tal-arti. Kont nħobb impinġi kif diġà għedt, u jiena bħala allim kont allim tal-arti. Ħafna iktar jassoċjawni mal-Malti li għallimt ukoll il-Malti, imma għallimt ħafna iktar l-arti. Allora meta jiena bdejt nikteb kotba għat-tfal, issa ġiet naturali illi ħan illustrom jiena stess. Issa naturalment illi altru tpinġi fuq biċċa karta l-gost u altru qed tpinġi biex imbagħad tiġi inkluża fi ktieb. Anke hemm il-tekniku dik ħadd ma kontx nafu, jien niftakar l-ewwel stampi li pinġej Poland tad-deb l-art tax-xelter, pinġejthom bil-bajro, pereżempju. Illum nistħin ħares lihom tantu hekk illi meta rġajna minna reprint tagħhom pinġejthom il-ġdid. Imma ġifier l-għażla tiegħi li mpinġi għall-kotba tiegħi ġiet naturali. L-iktar illustrazzjoni naħseb għal qalbi huma li għandi fl-ktieb ta' pożit qasqis. Għax dawk kienu differenti minn kull illustrazzjoni għamilt, u waqt l-oħra għamilthom kollha bil-kuluri, bil-lapes, bil-watercolors, bil-computer. Dawn huma karti baqsqsin. Mhux kollaġe, sempliċi huma bojot l-ewwel nett iswed u abjad biss. Billi qasqast il-karti, il-wejthom, bramthom, u mbagħad billi xelt id-dwal ħadd ritratti. U jikkrew id-dellijiet. Fil-fatt tal-kull stampa ħadd 10-20 ġieli, ritratt differenti, nixal dwal artifiċjali, niftaħ it-twieqi biex ikolli dawn naturali jkun iktar reflected light u għażilt minnhom. Dawk naħseb l-iktar li nħasshom jiena oriġinali. Jiena dejjem ngħid li l-kelma illustrazzjoni kważi aqasi korretta ħanek għaliex. Għax meta qed tillustra isek qed iżejjen. Hawn min qatt għandu l-idea illi tpinġija qiegħda fil-ktieb biex iżejjen il-ktieb. Fil-fatt mhix eżattament hekk. L-illustrazzjoni qegħdem biex tgħid xi ħaġa iktar. Jiġifieri, il-ktieb issa li għandu l-illustrazzjoni ġie jfisser aktar. Jekk neħħi illustrazzjoni se jfisser inqas minn hekk. Isu l-illustratur ħanibqgħu nsejħulu hekk, u saqqabat l-istorja u ra kif jista' jiftaħha iktar. Mhux jibdilha ta' jiftaħha iktar. Ħalli nġib eżempju żgħir. Il-famuż ktieb Alice in Wonderland. Jien ma nafx kemm il-verżjoni għandi tiegħu. Għax ħafna drabi kont nixtrihom minħabba l-illustrazzjoni. Għax kull illustratur itija sfumatura differenti. Pereżempju għandi ktieb minnhom ta' Alice in Wonderland fejn l-illustratur ħadha bħala storja makabra kważi. L-illustrazzjoni xogħol minnhom kważi tal-biża'. Jifri f'Alice in Wonderland l-illustratur ra it-traċċi ta' makabrità li l-illustratur oħra ma rawix. L-illustratur oħra li saw ħaduh pereżempju bħala jiena forsi ktieb ta' fantasija kif fil-fattu jew ktieb tal-assurd li hu kollu. Jiġifieri l-illustratur x'qed jagħmel? L-istorja qed jara, qed jaġġina, qed jagħmilha tiegħu u jiftaħha b'mod illi issa ġiet tfisser iktar. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.